27 ta' Jannar, Sant'Angela Merici, Verġni, għexet bejn l-1470 u l-1540. Sant'Angela twildet fil-21 ta' Marzu f'Desenzano, raħal fl-istati ta' Venezia, l-Italja, minn familja ta' bdiewa. Ta' 10 snin tilfet il-ġenituri tagħha u marret flimkien magħhuta tgħix f'Saqlo ma' tijjuha li qiesha daqs bintu. Iżda meta kellha madwar 22 sena tijjuha miet u reġgħet lura f'Desenzano. X'inrat it-tfal tal-post tilgħin bla ebda edukazzjoni nisranija iddispjaċiha ħafna u ddeċidiet li tiddedika ruħha għall-edukazzjoni tat-tfal, speċjalment tat-tfajliet. Hekk fetħet skola f'Desenzano u wara fl-1516 fetħet oħra fi Brescia fuq talba tan-nies ta' hemm. F'Novembru tas-sena 1535 għedet is-sisien tal-kongregazzjoni tagħha taħt il-patroċinju ta' Santa Ursula Verġni u Martri. Minn hawn u ġej li s-sorjiet tagħha huma magħrufin bħala Ursulini, hi għedet l-istituzzjoni tagħha taħt il-ħarsien ta' Santa Ursula Verġni u Marti. Kellha xewqa kbira li tmur iżżur l-art imqazza u negozjant kbir ta' Brescia għena bil-flus taqta' xewqitha. Meta kienet fi Kreta tilfet id-dawl ta' għajnejha, iżda xorta waħda komplet il-vjaġġ u żaret il-postijiet imqazza b'devozzjoni kbira. Imbagħad fit-triqata lura meta kienet qed titlob quddiem kurċifiss fl-istess post fejn kienet għamiet, hija reġgħet ġiet tara. Fis-sena 1525 il-Papa Klement VII li sema bix-xogħol tagħha stidina tieħu f'idejha kongregazzjoni ta' sorijiet f'Ruma li kienu jaħdmu fl-isptarijiet. Meta qaltlu li hi xtaqet tibqa' tiddedika ruħha għall-edukazzjoni tat-tfajliet, l-ommijiet ta' għada, il-Papa berika. Nisa oħra bdew jingħaqdu magħha. Tul ħajjitha huma kienu għadhom lajċi, imma wara mewta fuq l-ispirazzjoni tagħha bdew il-kongregazzjoni tal-Ursulini b'ħajja ikkonsagrata bil-voti. Imma baqgħu jeżistu dejjem Ursulini lajċi li jgħixu f'darhom jew f'ħajja komunitarja bla voti. Imma l-iskop prinċipali tagħhom il-koll huwa it-tagħlim ta' tfal u għajnuna lit-tfal, xebbiet u ommijiet fil-bżonn. Dawn l-affarijiet inbidlu ftit wara l-mewt ta' Santa Angela, speċjalment fuq l-influenza ta' San Carlo Borromeo, u ġew modifikati matul is-sekli biex l-ideal ta' servizz ta' Santa Angela jiġi adattat għal ħtiġijiet li jitbiddlu fil-Knisja. Sant'Angela Merici kienet tħobb tgħid: id-diżordni fis-soċjetà hija riżultat ta' diżordni fid-dar, u l-iskop tagħha kien li terġa' tagħmel nisranija il-ħajja tal-familja u l-ħajja tas-soċjetà permezz tal-edukazzjoni ta' nisa u ommijiet futuri. Hija mietet fi Brescia fis-27 ta' Jannar tas-sena 1540, meta kellha qrib is-70 sena. Kienet iddikjarata qaddisa mill-Papa Piju VII fis-sena 1807. Hija għandha żewġ distinzjonijiet. Kienet l-ewwel waħda li waqfet kongregazzjoni għat-tagħlim u l-ewwel waħda li waqfet istitut sekulari fejn il-membri jibqgħu jgħixu d-dar bla ma jkollhom ilbies li jiddistingwihom u ma jieħdu ebda voti formali. Nisa bħal Santa Teresa ta' Avila u Santa Caterina ta' Genova ikkontribwew b'mod sinifikanti għar-riforma Kattolika. Iżda fil-Knisja tas-seklu 16 forsi l-ebda mara ma rrispondiet b'mod aktar kreattiv għal ħtieġa ta' riforma minn Santa Angela Merici. Ibniet komunitajiet li ħarġu n-nisa mhux miż-żewġa biex jgħixu tansara
u provditilhom post sikur ta' unur fis-soċjetajiet lokali tagħhom. Hi li kienet mara mhux miż-żewġa hija stess, Angela stabbilixxiet gruppi ta' nisa mhux miż-żewġa mill-klassijiet kollha soċjali fi Brescia u bliet oħra Taljani tat-Tramuntana. Hija riedet li n-nisa jkunu fid-dinja iżda ma jkunux tad-dinja. Allura huma kkonsagraw ruhom lill-Alla u għedu li jgħixu iċ-ċelibat, iżda kienu jgħixu id-dar mal-familji tagħhom u fittxew modi biex iservu lill-ġirien tagħhom. Fis-sena 1535 Angela organizzat dan il-grupp fil-kumpanija ta' Santa Ursula li aktar tard bdew jissejħu l-Ursulini. Xi ħaġa li kienet unika żmienha l-assoċjazzjoni tagħha antiċipat l-istituti sekolari moderni u l-komunitajiet tal-lajċi ikkonsagrati. Angela tat lill-Ursulini struttura militari li tiddividi l-bliet f'distretti regolati ġerarkikament minn nisa insara maturi. Dan id-diżinn permetta lill-komunità biex tappoġġja il-membri li setgħu jgħixu tansara kuljum u bekk tipproteġihom minn influwenzi spiritwalment ħżiena u ta' ħsara għar-ruhom. Ir-regola li Angela kitbet għall-kumpanija teħtieġ li l-membri jibqgħu fidili għal affarijiet bażiċi insara fis-silta li ġejja hija tispjega l-importanza tat-talb vokali u mentali ta' kuljum. Kull waħda mill-aħwa għandha tkun medija fit-talb mentali kif ukoll vokali u midħla tas-sawm, għaliex l-Iskrittura tgħid li mat-talb jeħtieġ is-sawm. U bis-sawm aħna nimmortifikaw l-apptiti tagħna tal-ġisem u tas-sensi. Għalhekk b'talbna nitolbu lill-Alla għal grazzja ta' ħajja spiritwali vera. Għalhekk minħabba l-ħtiġa kbira li għandna għall-għajnuna divina, irridu nitolbu dejjem bil-moħħ u bil-qalb kif inhu miktub itolbu dejjem. L-ewwel ittra lit-Tessalonikin 5 vers 19. Għandna nissuġġerixxu it-talb vokali frekwenti lil kulħadd li jipprepara l-moħħ billi jeżerċita l-essenzi tal-ġisem. Allura kull waħda minnkom kuljum għandha tgħid b'devozzjoni u attenzjoni mill-inqas l-uffiċċju tal-Madonna u s-7 salmi penitenzjali. Għaliex waqt li nitolbu l-uffiċċju aħna nkunu qed nitkellmu ma' Alla. F'Mewta fis-sena 1540 Angela Merici kienet bdiet 24 grupp. Matul is-snin l-Ursulini iffjorixxew bħala l-eqdem u waħda mill-aktar ordinijiet rispettati tat-tagħlim tal-Knisja. Tajjeb ngħidu li hawn Malta is-Sorjiet Ursulini ġew imwaqfa minn Monsinjur Isidor Formosa fl-1887 biex jieħdu ħsieb it-tfal u t-trabi fqar u abbandunati. Għandhom 8 djar f'Malta, 3 f'Noto u oħra f'Katania. Ma' żmien l-appostolat kompla infirex fi skejjel ta' tfal iż-żgħar fit-tagħlim tal-katekiżmu u foqsma oħra sew f'Malta kif ukoll barra. U int, kemm tagħtiha importanza il-ħajja ta' talb b'dixxiplina u b'impenn u t-tagħlim tal-katekiżmu Kattoliku bħala mezz biex iżommuna imbeda minn perikli li jistgħu jagħmlu ħsara lil ruħna. Talba mill-liturġija tas-sigħat. Atina mulej, lill-Verġni Santa Angela Merici ma tiqaf qatt tirrikomandana lill-ħnina tiegħek biex fuq l-eżempju tal-imħabba u l-għaqal tagħha iseħħilna nħarsu it-tagħlim tiegħek u nistqarruh bl-imġiba kollha tagħna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.